Fi żmien li ġej il-ħażna taż-żejt f'Birzebbuġa mistennija tagħlaq u tiċċaqlaq kollha kemm lejn Ħassabtan. Dan stqarru l-Ministru Konrad Mizzi meta spjega kif Ħassabtan kważi qiegħed jopera fil-massimu tiegħu. Saħaq li bl-għeluq tal-ħażna taż-żejt ta' Birzebbuġa inqas inġenji kbar se jgħaddu minn din il-lokalità li ssaqqaf wiċċha ma' diversi sfidi. Tul il-leġislatura l-oħra ħdimna ħafna biex l-enemet tinqata' minn mal-Enemalta u nagħmlu riforma kbira u nedejna pjanijiet biex nixxiftjaw l-operazzjonijiet tagħna għal Ħassabtan. Il-kollega tiegħi il-ħabib tiegħi ġew Mizzi stinka ħafna biex dawn il-pjanijiet jiġu implementati wkoll u hekk qed jiġri u jekk Alla jrid fix-xhur li ġejjin iva hawnhekk it-terminal taż-żejt ta' Birzebbuġa jalaq darba l dejjem inneħħu l-irwejjaħ, inneħħu l-issues li kien hemm ta' pollution, però li minn hekk ukoll inneħħu n-numru ta' trakkijiet li kienu jidħlu ta' kuljum hawnhekk ġewwa il-core village ta' Birzebbuġa. Il-Ministru Mizzi spjega ma' dan l-istazzjon li l-kwalità tal-arja f'Birzebbuġa diġà għoliet dan f'kuntest tal-politika li hija tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija li waqqaf il-power station li taħdem bil-heavy fuel oil u beda jaħaddem waħda aktar nadifa permezz tal-gass. Din l-aħbar mistennija tintlaqa b'mod tajjeb ħafna min nies ta' Birzebbuġa u lokaltajiet oħra fin-nofsinhar tal-pajjiż. Din issegwi statistika tal-Eurostat li turi l-ħruġ tal-kubrit mill-power stations ta' pajjiżna kważi qiegħ għal kollox. L-istatistika turi wkoll li naqas drastikament il-ħruġ ta' trapi swed fin u l-metalli li kienu joħorġu miċ-ċmieni tal-power stations meta kien jinħaraq il-heavy fuel oil. L-istatistika tal-Eurostat turi l-kubrit fl-arja mill-power stations naqas minn kważi 7,600 tunnellata fl-2012 għal 5 tunnellati biss fl-2017. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.